Mhux l-ewwel darba li xi wieħed ma' ġembek ikollu rrieħa qawwija ta' għaraq li taqtalek nifsek. F'temp ta' 24 siegħa ġisimna jbattal aktar mill-litru għaraq. Soluzzjoni għar-raħa ta' għaraq mixejn ngħid id-Diodra. L-idea li tipprova tnaqqas jew tevita r-rieħa ta' taħt l-idejn tmur lura għal żmien l-Eġizzjani. Dawn wara banju mimli żjud naturali kienu japplikaw krema speċjali għal kontra l-għaraq. Illum id-deodorants jiġu f'diversi tipi. Dak roll-on ġivvintat lejn l-aħħar ta' snin 40, filwaqt li dak forma ta' spray ġivvintat fl-1965. Illum il-ġurnata ħafna mid-deodorants huma mmulin mill-alkoħol. Dan għaliex l-alkoħol waqqaf il-batteri ta' taħt l-idejn milli joħroġ l-għaraq minnhom wara tul ta' ħin. Iżda minuta waħda, jekk għall-kultura tagħna r-riħa taraq mixejn pjaċevoli, mhux l-istess għall-kulturi u tribujiet oħra minn madwar id-dinja, fejn ir-riħa taraq għal dawn hija pjaċevoli u sensazzjonali. Fil-Ġappun, riħa taraq hija turija ta' apprezzament u parteċipazzjoni mill-aqwa. U għal dawn, żgur li l-qawl Malti jagħmel sens li kull min jolli jgħidu kulħadd għandu xi jixhom.